Sur Chong, kif aħna? Mux ċong. ċung. Chong. Isma, jekk ikollok bżonn xi ħaġa, hemmhekk għandek ampina kemm tafasa taf. Grazzi, grazzi. Allura sewwa qaluli li inti kollox taf bil-Malti. Kollos, għasissa ili ħafna nejsaw Malta. Proset. U ċung, jaffi kanta u kol balla li jaffi pas ħafna bil-Malti. Mela u ieħor Chong minnu. Lele, ċung, jien ċung. Jien. U balla li nafin pas nafin kanta, naf inkanta lanza zejja u uħla sejla. Ukoll. Isma, lanza zejja u uħla sejla, min taslim mal-sunset, il-kaptan bil-pipa f'qalqu jiddelidzi l-bastiment. Sewa f'nofs tabbal, il-kaptan għassu għazin, ma kellus binitu l-miaw, talu miaw il-pahlin. Tabbir! Sjedillek, uċkem nafin kanta fil-Malti. Tanti tajba nissuġġeri lek iddaħħal għal konkors tal-kanzunet tal-Ewropa, taf. Felo, immul daqsek tal-la. Ejwa, jena najdlek li jituħoda u titla tirrappreżenta l-Malta, naqilbu lek iċ-ċittadinanza u titla tirrappreżentana. Immul. Pero meta titgħallem bil-Malti, evita li għalmuk ċertu klim baxx, taf. Sitzi fili. Le, insija. Intant, kif tħossok sur ċong ma miġuħ inti jew? Mus il-ħin tollu, ma kultant inkun meġuħ. Kultant musu. Mus il-ħin kollu. Wejwa, insomma, wejwa. Isma, għallek għalattilom li Malti, intu? Kollos jafu, sul-sensu, kollos jafu. Isma, issa tiġi in-ners, taf. Biex tara lek il-pressjoni ġejja. Pressjoni. Kollu bżon xi ħaġa, kemm tajjat li jew inkella hemm dik il-qavvina. Grazzi. Imma jien għandi bżonn post biex tiskrivanija toqgħod sewwa. U toqgħodx taqla diffikultajiet bla bżonn sur professur. Ara din tas-sur professura taħħax qed narak soħata żejda. Rih bħalissa jiena Mrs. Pamela Bonello, l-presidenta tal-Għaqda u bħala tali qed inkellmek. Għalija tista' toqgħod presidenta tal-Għaqda 24 sija kuljum is-sena kollha. Isma' ħażin ikun għalik taf, għax għandu mnejn ikun hemm periklu li tkun tittolli sebak biex tieħu permess biex titkellem. Ara, mhux aħjar naslu għal konklużjoni? Sempliċi ruħi, kemm tiffirma u taħt nkunu konkludejna kollox. Hemmhekk. Imma l-aħħar li tkellimt mad-direttur, lila qalli li rokna kull ma għandkom bżonn intom. L-irkejja qegħdin għal min iħobb jinħakk, jiena kull m'għandi bżonn daqsxejn ta' post minn fejn inkun nista' niffunzjona. Inti trid post biex lili tkun tista' tellef lil-boxla. Fatajja, ġax ħandaħqu l-ispina. U x'rid aktar barra l-pultruni? Sintendi barra l-putruna se jkolli bżonn mill-inqas taf, żewġ siġġijiet. Żewġ siġġijiet. Żewġ siġġijiet. Ara Pamela, jiena nissuġġerixxi li deċiżjoni dwar it-talbiet tiegħek tittieħed f'xi seduta oħra. Raġu tajt il-preżenza tiegħi hawnhekk kienet għal xejn qudiemek. Anzi, il-preżenza tiegħek hawn tikkonferma illi l-għaqda tagħkom ġiet rikonoxxuta. Bonġu, sinjuri. Giovanna, min isser ngħidlek tbattal il-plattini fil-kikri? Preżentazzjoni f'ira għall-aħħar. Ma femtekx, Mrs. Bonello. Le, mhux lilek kont qed ngħid. Mela, lil min kont qed tajt, it-te mhux inġibtu? Għandkom bżonn xi ħaġa oħra? Iva, qbad dawn il-kikri u ġibilna tnejn oħra u d-darba qgħod attent li ma xerriċ. Mela milli qed nar din tatte fil-plattini mhux eċċezzjoni, imma regola. Eżatt. Interessanti u xtieħu teb maniera daqshekk stramba. Tajd li qalbi fuq il-argument. Issa, tajt xejn, għam fl-aħħar. U lejlek ħanajdlek toqgħod attenta għax mhux beħsieb nħalli l-nies tal-għaqda tiegħek iċċensuraw lin-nies tiegħi dwar kif għandhom iġibu t-tem. Isma' jiena ma tlek xejn taf fuq kollox. Ġifieri mur inġib l-istess? Mela x'inhu, u għedlek oqgħod attent li ma xerriċ intu ġejbihom. Ma bħalissa dir-roda ma tix tħallini, sur professur. Imma aħna, ċertifikat ieħor dan. Xi ġifieri? Imma possibbli daqshekk traskurati fiżikament il-ħaddiema f'dan l-isptar. Għax għandek tkun taf, illi Giovan ibati minn biża, fobja, minn ċensu. Għax kull darba li jkun ġej bit-te hawn jiftakar f'meta darba kien ġej bit-te u fil-korritur ħabat ħabta terribli ma ċensu. Fakkarniex, senju. Elo. Għalista jkun memx Giovan ħdejk sur
professurux. Iva, qiegħed, ritu xi ħaġa? Iva, waqanna pazjent. U għanna bżon nerġaw npoġġuħ fuq is-sodda kjoġbok, sur professur. Waqa pazjent fuq is-sudda. Żgur iċ-Ċiniż. Giovan, qabel ma tmur il-kantin, murala xi tridek Ners Vassallo. Etlu Ners, għandu jiġi ħdejk mill-ewwel, għidlu inċ għandu jagħmel. Thank you, dear. Bye. Mela t-ten ġibu wara. Mela għandi xindum nistenni hittejjin. U meta tiddeċidi li tinżel mis-sodda, itlob għall-għajnuna, surċun. Libt, kif inżilt li zleja mal-alt. Plup, mort għal-wallani. Għamilt plaspula minn tiegħi għalasi. U inti xrid tagħmel eżatt. Lawlina, jew kotz tal-ilma insomma, u sektajtu. U il-malelli xħin insilt, implamt. U darbohra jgħatli, ħammur nġiblek il-fliexkun. U għasjien, jek jista' jkun ma nintlikas lil dak li jkun, ma nintlikas jħasla sul sofanni. U le, tikkuppax għal daqsek. Kien il-ġurnata kollha n-nawel il-fliex kien sirt isni trak tal-luminata. Ara ħammur nġiblek wieħed. Mela, hu pazzenzja, tsib li tnejn. X'inhi dik? Inġiblek tnej. Fej sejjel blasek, wieħed bil-flisken, all intilli du tajpati. Ara ħammur nġiblek wieħed. Ara, Signorina Marika, kif aħna kollha sew dejjem lesta pronta jent biex tidħol bdeħu. Iwa, jkolli 700 sena biex nkun ħdeħ. Insomma, hemm issibu daf, mbagħad illum issibu żgur hemmhekk għaliex Ners Vassallo ma ċċaqalqitx meħdej. Diħla u ħirġa ħdej, daqqa biex tara l-pressjoni, daqqa biex tara k-kilsienu u wix maħmux, daqqa ħaġa, daqqa oħra. Waħda ngħidlek jien, dik Ners Vassallo dejjem lesta biex tigranfa ma' xi ħadd. F'kelma waħda, qed titija l-wiċċ u x'hekk qed tgħid, Nittejja ngħid, Iva, ma il-verità mawx isbaħ minna, Iva, dik il-biċċa xogħol imma ħalli ngħidlek ta' inti ftit iffitta ta' żejjed fuq ta' Jiena l-billi nħobbu u ma narax il-mument li nagħmlu żewġi. u li naħsib. Xed? Għatlek tax li naħsatat imma li kont minnek, Signorina Marika, nagħtih biċċa minn diwlek u nħabbad bi ieħor. Żgur għalek xi ħaġa. La, ma għalli xejn. Bil-fom imma bil-ħars jgħid ħafna, u inti taf li jgħid ħafna. Taf xi naf, lek ma nkellmux jien ma jkellimniex hu. Jien mhux għalhekk kont qiegħed ngħid taf illi bimġiebtu ma jistax jara dublet minn xhur. Dak li rid ngħid. Jekk qed nifhem sew inti qed tikkonferma li dak kollu li nkont nissuspetta jaqgħu dak sar moħħu f'Ners Vassallo. Grassa, Signorina, ara biex ma jfettilek x'tikxifni għax daqshekk tani affarijiet. Ux veru, irrid ikun nafek ux veru. Saħja għdimt il-sieni. Dak sar jiffanzja, ux veru sar jiffanzja. Jaħsadni kif errejt, taf. Issa x'għandu x'jaqsam il-qarar mill qed ngħidu. Iva, ta' żgur li għandu x'jaqsam għax la errejt ma nistax nikdeb alla se kolli ngħidlek bil-fors il-verità. ċensu, irrid inkun naf il-verità. Verità, xejn iktar mill-verità. Kif jgħidu fil-qorti, il-verità. Il-verità, Iva, hija dik il-verità illi dawk it-tnejn qegħdin jiffastidjaw lil xulxin. Which taki? Jekk dak beħsibu sa joqotaw biex joqot jittanta lil dik il-ħanex ta' Ners sejjer żball. Ta' kam mux tara, Signorina, ma' l-professur u t-toppa. U ħanajdek taf tal-axar qabel tidħol hemm ġew ħdejh. Ners Vassallo dejjem lesta biex toqgħod titħanxer ma' dak li jkun hawnhekk, dak il-ħsib tagħha dik dik għalhekk qiegħda hawnhekk taf. Sakta jinnik. Sa ġejja xi ġlieda. Mela issa li naħseb li ftemna nista' mmur nordna il-putruna, l-iskrivanija u s-siġġijiet. U meta beħsibek tibda tiksir li għajni uffiċjalment? Sintendi meta jkolli kollox f'postu ħanini. Semur qalbi, narak il-lejla f'atmosfera
daqsxejn aktar romantika. Tlaqt jien. X'ismek? X'ħenu? Jisimni Marika u ma nafx ħenu. Iwa, kelmat, lek ta' sinjori. Signorina. Eh. U l-informazzjoni tijak kiena waħda mill-vizitaturi u mux il-Big Ben. Ija tider tajt, ma tantx għandek qalbek fidek, insomma tista' tajli dan u biex ward numru 2? Iva, da ward numru 2, għalix? Għax qalu li għalaw jien. Għaw lari għaw. U kwietux dal-ward. Iwa, meta ma jkun ħadd, ismenti maħċ iżballu, jafu tal-isptar li kellu jasal wieħed bħal, insomma, li kellek tasal int. Tazgħu li kelli niġi għaxku waħda, mela jina, nara, ha. Għandi dil-karta, ha. Ara daqxie, għaxina, mux għax ma nafx naqra ta' ma blanuċċali. Iġbrinti, zguraw kellek tiġi, mux f'dak il-binni li jemmen fit-tella ta' kordin u ħagġli. Dak il-ġimma l-oħra kontem. Fuq xej waħluni ta' inse taqra jolli. Mela ra, Renzo Brigenti. Ej, viva, u missiris għallin il-majna Malti għaw twili. Ta' 35 sena, Armel, juqot fitriq il-barrin. Mismaw, għawek mawx mart, ta' mnizza, nasib li mux għaw suppost ġej. Ġifiri memx jem nizzeċ, ġifiri memx mart, jem kienet, jena rajta. Sibta. Iva, għaw xaħġa miktuba. Mela ra, għawek għaw miktub li inti suspett li għandek il-marda lack of energy. Ekku, tfisser speċi ta' tel-amanja, u. Ma nistaw nejdu issa li f'Malta għaw zewċ vittmi ta' dil-marda. Kif? Xieġifieri? F'dar ward għaw xħattieħol li għandu il-marda tijaj? Propjament, il-vittma l-oħra, edha qoddimek. Għalix, l-arrus tijaj, happy ijat taw. Tantu happy li meta qalu l-mandu xej ħassu ħazin. Skolli ħossu ħazin. Għandu xej xieġifieri xkull waħda. Jekk għandu bħali, għandu żgur, mela m'għandu xejn. Somma, jinta f'sen għamelu. Xammur nintefa fuq is-sodda bil-ħwex f'kollox. Wekka me pers li mawx professur Pitmu f'daw l-isptar, ismint ma ġibx pijama. Da skolli ġit pijama, għaw, nara, ha. Għandi tlieta. Ġodda fjamanti, ta' Bħsibek titfalankrija u intu kol, mela? U għax dat li tafu kemm jistgħu servu ku forsi 3 snin, 4, 5 l-iktar. Bħsibek toddu mitravi tas-sala. Isma, tamilli pjaċir. Mela, l-aktar issa sirt nafek, u sibna flint la-rusa tal-ħabib tiegħi la forja ma nafux ta' dalli ħajkun hawnhekk, għajdli. Nixtieq inwarra bħalli forsi noħroġ nixtieq xi ħaġa xnikol. Isma, hekk jiġi l-arrus tiegħi Billy, għidlu li dawqt nerġa' niġi ta'. Mela, let ħabix rasek, mu. U kif ma waħatta. Taqqas fattiga. Għaru kaza. Oj! Tazzija! Tafx namel laħjar. Naqbad dawn. Ummur ximkien u nara fejn biddel. Qalbek edha tajjeb. Tolok, naf li qalbi għatħabbat normali sul professur. L-purgar normali. Klili. Paterla sejja u aħna sejla. Oqflitek. Fl-irqat kif qiegħed? Preferissi noqgħod nisma' il-mużika milli nolqod bil-lejl sul professur Paolo Ponello. Iwa, għalix iħobb ħafna jisma l-mużika, profs. L-aktar bil-Malti sul professur. Interessanti. Sibt li siħaġa? Le, għal-mużika qiegħed ngħid. Għalix iħobb jisma l-mużika u jkanta fl-istess ħin. Isu dak il-pupu tal-lasktu li meta tafsu jibda sejjer Lanza sejja u oħla sejla plamment nafa u ma nisbaqat tikkata ta' Lanza sejja u oħla sejla min taslima mal-sunset ikafta bil-pipa f'qalqu jiddelizi bastiment sewa f'nofs tabbal ikaftan assu għazin ma kellus binit
tul mija. Daret miegħu Katarin. Jekk id-diriġenti ta' dal-isptar jiddeċiedu li jibdlu dal-isptar f'konservatorju tal-mużika, inti tkun l-ewwel għallif. Kulli ngħid. Hawnhekk kalkwit aktar mill-korrettiva ta' kordin fejn kont. Sa naraw. Sa mhux hawn qegħdin? Skont id-daqqa nislu. Għax wahda din xbitċaġra li wkoll il-masirt. Tajt għamlu li d-den il-ħelu li ġabet li kika. Għazzaz vojtajt, ixxottajt. Tajt li jiena raġel ħażin biex dak it-tappiet ta' sufri kollha li għandu laqqas dammejt wieħed. Mhux qed inħawwati. Kalafato. Għal ma xqatatajt naħseb tek kika. Taf li jina u l-professur ġejna u rġajna ma sibnik xaw f'postok? Taf li din il-ħaġa qiegħda tirrifletta ħażin fuq il-karriera medika tiegħi? Taf li sa xebbajtni niġri warajk? Taf li għandik demmi kollu frasi? Naf bis li meta nara lilek ninsa kollox ners. Stupidu u insipidu dak li jint. Tista' ċanfarni kemm trid. Aktar nikusta kun inġibet lejk ners vassallu. Allura ngħid li inti baħnan. Għajt li trid. Imma żeb liħu l-korla tiegħek huma ħafna ħjar mill-karezzi ta' kika. Nista' nkun naf xi trid tajt. Irrid ngħid li kieku issa tgħid li se tiqaf mill-ġiri u tintefa' fiħdani kif tidħol kika minn dak il-bib naqbada nitfaħħam it-tieqa l-isfel. Imma sma, inti mhux sodu toħodni bdil-erra. Naf. Imma x'ħadd irid jaqaflek lilek ruħi. Pazjent li kull ma jmur qed isir kollox ta' ħorrox borrox. U ħaġa oħra, hekk jogħġbok jiena miġi nixbella. Bellissima. Ners, vassallo jien. U nista' nkun naf fejn kont? Anzi, mhux fejn kont biss, tarid inkun naf imma x'kont qed tagħmel. Issa żejjed ta' titlobni wisq. Qed nitolbok, irid inkun naf fejn kont. Għax inkella taf x'nagħmel. Nagħmel rapport kbir u nieħdu quddiem l-ikbar awtoritajiet ta' dan l-isptar. Jiena ħan nillarga ftit kemm imur nagħmel injezzjoni. Ara is meta niġi insibek hawn f'postok. Ftemna? Inti trid tifhem. Illi sakemm dan l-isptar jistabbilixxi ruħu, ma nistgħux noqogħdu nimxu bil-punto u l-virgola f'kollox. Jiġifieri int qed tgħid li hawnhekk kulħadd lest biex jagħmel kollox u xejn. Daqsekku. Ġew mumenti fejn jiena stess kelli mmur fl-istor u noqgħod nott il-patelli u l-fliexken tal-awrina. Sa ftit ta' żmien ilu laqqas il-nerż vassallo ma kelli miegħi biss lil-ġenżu. Da jfisser li tista' taħdem mingħajr nerż vassallo mela. Dan ifisser illi inti trid tneħħi din il-fissazzjoni li għandek darba għal dejjem. Ajma, moroqgħod bihom l-għajdut tan-nies. Għax dik ma tistax tara qalziet ukoll. Ara ngħidlek Paul, jien nixtieq nissuġġerixxi xi ħaġa tajjeb. Ara bħalissa m'għandix moħħ noqgħod nisma' suġġerimenti u wara kollox il-laqgħa ta' bejnietna spiċċat. Le, hej, hekk le taf. Bħala presidenta tal-għaqda iva spiċċat. Imma bħala martek is-sieħba eterna le. U Eżatt. Iwa, inti ma konx tlaqt. Għalfejn ġejt. Ma kellniex niltaqgħu il-lejl aħna. Taf għalfejn ġejt qalbi. Għax nixtieqek toħodni nikol barra l-lejla. Morru niklu barra. U għalfejn trid immorru niklu barra? Tajba din, biex niċċelebraw il-ftehim tagħna dwar l-amara li nħoss li konkludejna b'suċċess kbir. Da żgur, se ngħidlek fejn kont, biss. Irridu niċċaraw żewġ punti. Waħda jieni li ħadd ma qalli li kellu ġieran il-professur. U t-tieni, isma' nista' ninserta kun indispost jien. Smajtuh, sinjuri. Il-President tal-Assembleja tal-Ftita inserta indispost.
Joġbok tajdinna l-fejn, eccellenza. Mux fl-interess pubbliku li tkun taf. Jena żgur, għax inti l-interess tiegħek li toqgħod tiġi mal-isptar kollu, sur zimel ta' trott. Le, zimel ta' trot ma noqgħodx għalija ta' Tal-galop mela. Ara, la ta' kategorija u laqqas toħra. U biex turik ma konċet nikdeb. Stenna ta' Hawn ħara. It-taradi? E kif temmejt l-eżekuzzjoni tiegħi u ġbitt il-flashing? Ġiet il-katina fidejja. Kuntenta? Epissa? Għadek ma konvenċejtnix, taf. Le, Le, mux żgur tħaltem ġew inti, taf għalfej imma, biex toqgħod tilab ta' tarzan għalek. nilab. Tilab. Iva l-ħasa di mux prova bizzejt, iva xi trid iktar se tritratti bil-kulur. Insomma, Billy, dan il-ġiri kollu mal-isptar irrit jinqata. Taf sana millek lilek. Santik injection bl-ikbar labbra l-insib, daqs lapes inti jilek. Umbat inti jilek f'dik il-parti fejn ma tara x-xemx. U d-dum ma tista toqgħod bil-qeda seklu sħiħ. Mill-li qiegħed nara ġejt bżonni nerz vassallowx. Isma li oħra fejn maqpajċa d-dejjint. Fil-kas, u jrid iżommok ta' Jiena dejjem lest għall-ordni tiegħek. Leja ħasra ners. L-injections idejquni, l-injections ma niflaħomx. Twedni illi toqgħod bikwitek f'dik is-sodda? U trid toqgħod fis-sodda tara l-comics jew tilab bil-ludo li ġabit lek kika l-ġimgħa l-oħra, fimt? Issa nitkellmu bis-serjetà. Jidirlek li jiena noqgħod nilab bil-ludo. Jiena li tista' tilab anki b'murtal tal-festa basta toqgħod miġbur fis-sodda tiegħek. Kollox sew. Millum il-qoddim minn wedek li rabbi laqal. Veru? Kieku tagħmel ta' kemm tagħmel li ferħana. Kieku daqshekk ngħid il-professur ħasinni. X'inhi di? Iva, għajdlu. Raset, hej, wax raġel fih il-professur. Missu jistik. Mela allura għandha raġun Mrs. Bonello tejra liħ. Oj, x'intom tajdlu? X'bajtu? Tajdu ħmerijiet? Jiena rrid tinfisser. Il-professur daqshekk sa jibqa' jgħajat miegħi. Jatmi, u int ħawatni l-lum int. Lill-professur ħliftlu li b'xi mod inqedu f'postu l-Bili. Mara, diġà daħal f'qoxortu. Mill-li qiegħed nara it-titqiba ikkalmatu u ġabitu f'postu nerż wassallu. Iva, ċen, sentu kol, Nixtieq naf fejn ni għal-mar. Rajtu ħireċ wassala barra sal-karozza. Għal-min qed tal-professur? U jiena mhux għal-professur Bonello qed ngħid. L-allura għalmi. Qed ngħid tal-pazjent li kellu jasal illum, ċertu Renzo Brigenti, suppost kellu jasal illum. Għarra mek sa jintefaġu fuq dik is-sodda, jixxaħxaħ, jittewweb u ma jagħmel xejn. Ġifiri, se kolli xaħat miħaj fil-word, se kolli xaħat ma minn inferrat wejja tijaj, se kolli għaw xaħat ħdejja. Alla xi tridni ngħidlek? Li ġej xi Sansun, jew xi Erkole, jew u se jagħti xi esibizzjoni ta' saħħa. Sa fl-axħar ġej proxmu ieħor. Isma, u fej għadda? Brigenti, għatma smajtu dal-kunjom? Laqqas jien qatt ma smajt bih imma tajċ kemm hawn jiġru mas-saqajda żminijiet. Veru, ma tantxu sinfoniku, hux veru. Somma wara kollox, li semmu l-kuljum m'għandhomx jasmu. Veru, sowa qiegħda tajt nes vassallu, mela nafu wieħed li kuljum hu paċ. U kieku taf kemm jaqlan kwiet, alla boja paċ. Jew ikelli ieħor li kelli skola miegħi, taf x'kien jismu? Kien jismu Fidil. Wara ftit skoprejt, illi kien l-ikbar ħalliel li qatt tipproduċiet Malta minn żmien il-Feniċi law. Paradoss. Xi kultant issib bniedem il-kontra ta' ismu kunjomu, veru? Le, hawnhekk ma naqbilx miegħek taf nes vassallu. Għaliex? Għax fil-kas tijak, ismek zgur mux kontra tijak. Bella inti, u ħanajdlek izbaħ minnu inti ta' Ejja, ma nibdewx bil-konfidenzi żejda. Isma ner sajdi, iġifiri dal-pazjent li ġej hawnhekk ma rrid bl-istess marda li għandi jien. Sissa m'hemm xejn konkret. Ġej hawnhekk għall-osservazzjoni bħalma ġejt int. Madanna kollu kemm sajdu ma jasal. Jiena misa nibqa' nistenna taf. Isma' nisew, Billy. Ara isxatlek, ftakar f'dik l-injection li għatlek li senatik jekk ma tqox bikwietek. Żommni dejjem quddiem għajnej. Ftakar f'dik l-injection, U tensiex, zomma dejjem qudiem għajnejk. ċensu mhux aħjar tiġi ħalli morru nqelbu dak il-pazjent?
Ej, viva, ara niġej. Tinsi xabde. Inżommok qoddim għajnej. Inżomm qoddim għajnejja dak il-wiċċ. Dawk is-saqar. Dak il-parajnej jisom kwikeb jamxu kull minna islejn. Dak il-bar xuftejn imlaħma lawn il-qroj. Inżomm qoddim għajnejja dik il-mixja seklikija. Tisseglikli. Risqa bil-mod lejja. Risqa lejja bħal xi ħolma. Ħolma li spiss ikolli fuqek. Billy! Xieċmil ta' klim, Billy. Għalix għatmettu li qabel dal-klim qalb ta' qalbi kif ġennintni? Kika xen tamelaw? Ma tafx. Dawk ix-xuftejn imlaħmin lewn il-qirron. Dawk lajnejn jisom kwikib. Dik iż-żegliga. Li ġenninni. Billy, ma konċ naf li tħobni daqsik, pupu tijaj. Aj, ma kif ġennintni, nosni sa di ġennin bil-fer, Billy. Bonġu għalikom. Intera sobrigenti il-pazjent il-ġdid. U int Billy. Konni kemm jien. Safla ħasir taf minn un-pazjent li Nishtiq ma najdlek xiva, ma naħseb li jiva taf għalix dejjem nista biex taqbad ma xaħat. Għattorok rġajt insejka. Allora, Sur Chong, kif tħossu? Mux ċong, mux. Taf ġara? Jina u l-professur ġejna u rġajna ma sibnik xaw. U trid toqgħod fis-sodda. Toqgħod. Jaqaw, dak sar moħħu bis f'ners vassallo? Sa jkollok il-xaħat, Daqsek? Għattorok. Jamara.